Soldanis kien tal-fehma li l-Malt ħaqqu jiġi kultivat u kien l-ewwel wieħed li ħalla kemm dizzjonarju f'manuskritt kif ukoll il-grammatika. Kien ukoll jikteb ħafna fuq l-istorja u jfittex fuqha. X'valur kellhom dawn ix-xogħlijiet? Ħanajlek. Soldanis kien iħobb ħafna l-istorja ta' Malta. Kien iħobb ħafna dak kollu li hu Malti. Allura prova jiġbor kull ħaġa li jsib. Mela ħajjagħmel dan storja ta' Għawdex. Ħajjiġbor il-proverbi. Ħajjagħmel dizzjonarju. Ħajjagħmel grammatika. Għax kull ħaġa li ta' Malta dan għalnieh kienet bżonn juża u kellha wkoll valur. Allura kull ħaġa li sab ġabara. Fil-fatt li nistgħu ngħidu fuq da Soldanis huwa dan li bħala ħassib ma nistgħux ngħidu li kien xi ħassib kbir dan. Għax x'nistgħu ngħidu fuq dan? Qiegħed jiġbor, mela dan iktar kien folklorist, iktar kien pereżempju dan. Sorry? Kien ġabbar. Ġabbar, qiegħed jiġbor dak, ġabbar kien dak. Tifhem, imma analiżi ma ssibx wisq fih. Imma l-importanza li ta' lil Malta u dak kollu li hu Malti, hemmhekk naqalgħu l-kappell da Soldanis.